Is-suġġett li se nittrattaw illum ser ikun l-Ewkaristija, il-faraġġ tagħna. Things I have held so tight made my security. Give me the strength I need to simply let go. Imbagħad ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasmu, newwilulhom u qal: Dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi u qal: Dan il-kalċi huwa l-patt ġdid b'demmi li jxerret għalikom. U Ġesu qalilhom: Tassew ngħidilkom, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Il-kelma ostja ġejja minn lingwa oħra li tfisser vittma, offerta, li fija nnifisha tfakkarna li l-Ewkaristija hija tifkira għażiża illum ta' dak li ġara 2000 sena ilu, meta Ġesu offra lilu nnifsu vittma. Il-kelma tqarbin tixbaħ ħafna il-kelma toqrob, jew aħjar tmur lejh. It-qarbin iqarribna lejn Alla. U b'dan l-ispirtu it-qarbina tħalli ħafna frott kotran fina. L-Ewkaristija tfisser ratt ta' ħajr, għax fiha infakru l-ġubijiet ta' Alla u nroddulu ħajr. L-isqoffal tinxin dwar l-Ewkaristija u l-adorazzjoni jgħid li l-Ewkaristija hija essenzjali biex inkunu ħaġa waħda ma' Kristu. Is-sija adorazzjoni hija bħat-tank tal-ossiġenu. Tatik in-nifs tal-ispirtu f'din l-atmosfera tinten tad-dinja. Jekk meta tkun miġbur fil-kwiet quddiem Ġesu Ewkaristija tistaqsih: Omu lej Sultan tal-ġenna, x'kien li niżlek mill-għoli tas-sema għall-qiegħ u għall-fond tal-qlub tal-art? It-tweġiba li tisma' minn fommu tkun kelma qasira u sempliċi: L-imħabba. It-tweġiba tiegħek tkun din: O mħabba ta' dejjem, x'qiegħed tistenna minni? Ġesu jerġa' jwieġbek: Xejn ħlief imħabba. Ġesu ma jixtieq l-ebda nar ieħor fik, ħlief in-nar tal-imħabba. Nar li l-ilsna tiegħu jirbħu u jitfu il-fjammi diżordinati tal-ġibdiet ħżiena, u hekk inti terġa' tissaffa u tinoġob f'għajnejh. Minn żmien twil Ġesu ilu jixxenna għalik. Ġesu jixtieqek tkun kollok kemm int tiegħu, u hu ikun kollu tiegħek. Minn żmien twil xtaqek u stennik terħi f'deħ ir-rieda tiegħek, dik ir-rieda dejjem aċċana għal ħelsien iblaħ u fieraħ, u ġiri sfrenat wara fruwat id-dinja. Għaliex meta r-rieda tiegħek tkun ħaġa waħda ma' tiegħu, tista' tinqatalu dik l-ewwel xewqa. Kun naf mela li Ġesu qiegħed jistennik tmut għalik innifsek biex tgħix biss għalih. Jistennik tagħtih qalbek biex jagħmilha bħal qalbu. Dik qalbu li nqasmet fuq il-Kalvarju bħala turija ta' mħabba għall bnedmin. Inti taf minnu. Madankollu taf ukoll li b'mod jew bieħor f'dellirju ta' mħabba għamlek daqsu. Meta jagħtik lilu nnifsu kollu kemmu ma jistenna xejn iktar biħlas, ħlief li tagħtih lilek innifsek. Kun tiegħu u jkun kontent. Tixtieq xejn, taħseb xejn, tara xejn ħliefu u ħlief ir-rieda tiegħu. Ħalli x-xejn tiegħek jgħib fil-fond tal-infinità tiegħu
u sib hemm il-għena tiegħek kif huwa jsib l-għaxqa tiegħu fik. Hanaduraw lil-Alla tagħna. Huwa u sejjer, in-nies bdew irossu fuqu. U kien hemm mara li kienet ilha 12 sena bit-tnixxija tad-demm. Kienet ħliet ġida kollu fit-tobba u ħadd minnu ma kellu l-ħila jfejjaqa. Resqet lejn Ġesu minn warajh u messitlu t-tarf tal-libsa. U minnu fih it-tnixxija tad-demm waqfitilha. U Ġesu qal: Min messni? Kulħadd ċaħat li kien messu hu. U Pietru qallu: Mallem, in-nies qegħdin jafsu fuqek u jrossu madwarek. Imma Ġesu qal: xi ħadd messni għax ħassejt li xi qawwa ħarġet minni. Il-mara meta rat li ma setetx tinħeba, resqet broda fuqha. Inxteħtet qudiemu u stqarritlu quddiem kulħadd il-għala kienet messitu u kif fieqet minnu fih. U hu qalilha: Binti, il-fidi tiegħek salvatek. Mur bis-slim. Manna lilha U għadan l-istess Ġesu li f'dan il-Vanġelu rajnieh u smajna dwaru, b'din il-qawwa li ħarġet minnu huwa l-istess Ġesu li huwa preżenti u ħaj fl-Ewkaristija. U l-istess Ġesu li lejla irrid jiltaqa' miegħek personalment. Int min int, kont fil-passat tiegħek, tinsab fejn tinsab bħalissa. Dan huwa l-istess Ġesu li qiegħed ma' ġembek. U l-istess Ġesu li baqa' fl-Ewkaristija lik. U l-istess Ġesu li kif għedna fil-bidu tal-programm huwa ċan għall-imħabba tiegħek. Dan huwa dak li lejla qed jistenna li inti tċedi l-ħajja tiegħek kompletament mill-ġdid lilu. Għalhekk issa stess nistiednek sabiex tidħol fil-preżenza tiegħu. Stiednu biex ikun miegħek, stiednu biex iħallnek mal-qalb tiegħu, stiednu biex jagħtik il-qalb tiegħu, ħalli lejla jagħmel miegħek ħwejjeġ kbar. Illum ser nwassulu lkom testimonjanza oħra mill-ktieb Healing Through Christ. L-awtur Father Robert de Grandis jistedinna sabiex matul din testimonjanza nintreħew fiħdan il-mulej, sabiex inkomplu nimbnew aktar fil-fidi u fl-imħabba, fil-waqt li niksbu l-fejqan spiritwali li għandna bżonn. Ella twildet fil-Vant Nofsani minn ġenituri Lut. Id-dar li trabbit fiha kienet tixbaħ ħafna it-tip ta' djar li jissemmew fil-Bibja. Il-kamra ta' fuq net kienet il-kamra ta' sodda tagħha. Il-kamra ta' taħt il-kċina kienet il-kamra fejn kienu jinżammu l-annimali għal matul il-lejl. Il-bir bl-ilma tajjeb għax-xorb kien jinstab f'nofs ir-raħal. Ma kellhomx elettriku u kien ikollhom jinżġu l-ħajt biex jagħmlu d-drab għal ħwejjiġhom. Iż-żraben tagħhom kienu magħmula mill-ġlud tal-annimali. Ella kienet tifla mwarba, mhix maħbuba u molestata, imbeżza minn kollox u minn kulħadd. Il-qawwa talla biss kellha tkun biex Ella ġiet mibdula fil-persuna sabiħa b'saħħitha u ħilsa li hija llum. Fir-rakkont tagħha Ella tajtek: Ommi abortiet 3 darbiet wara li kont twelidt jien. Jiena kont niġi kontinwament imfakra li jiena wkoll suppost li kont ġejt abortita.
Imma l xi raġuni jew oħra, xi ħaġa kienet marret żmerġ u spiċċajt li twelidt. Fid-dar tagħna kellna 3 tiflixken kbar mimlijin bil-ventilated spirit li ġewwa fihom kienu miżmumin 3 trabi li kienu ġew abortiti. Il-fliexken kienu jinżammu f'post prominenti biex kull meta kont nagħmel xi ħaġa ħażina kienu jkunu pronti fakruni li jien ukoll għad xi darba nispiċċa ġo xi fliexkun bħal ħuti. Qabel ma żewwiġt jiena ukoll abortejt 3 darbiet. Waqajt fi breakdown qawwi meta kelli biss 18-il sena. Sirt dipendenti fuq l-alkohol wara li kont għalaqt l-20 sena. Ippruvajt nikkommetti suwiċidju 7 darbiet għax ma stajtx nifhem il għaliex kelli nibqa' ngħix ħajja bla sens.